Fl-okkażjoni ta' Jum Għawdex ġimgħat il-premju ta' Ġihawdex mill-President ta' Malta George Vella lill-individwi li taw kontribut u għamlu ġieħ lil din il-gżira. Din is-sena l-premju ngħata lil Lori Saliba u Marlon Attard b'apprezzament tal-kontribut tagħhom fl-oqsma tal-volontarjat u l-isport. Lori Saliba huwa attiv fil-komunità permezz ta' xogħol volontarji f'diversi għaqdiet lokali u għal-aktar magħruf għall-attiviżmu kontinwu tiegħu fil-Victoria Scouts Group. Marlon Attard min-naħa l-oħra huwa atleta żagħżugħ nazzjonali tal-Malta Shooting Sport Federation fid-disciplina tal-iskit. Tul il-karriera tiegħu għamel ġieħ u unur lil pajjiżna diversi drabi permezz tal-ħiliet tiegħu u bis-suċċessi mhux żgħar li rnexxielu jikseb matul is-snin. Jum Għawdex ifakkar il-ġraja ta' meta 225 sena ilu l-Arċipriet Saverio Cassari rnexxielu jaqqat lil Lawċin biex jiksbu il-ħelsien ta' Għawdex mill-ħakma Franċiża.